Il-wasliet u l-lili fl-istabilimenti tal-akkomodazzjoni għal matul ix-xahar ta' Ottubru raw żieda ta' aktar minn 4% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Dan skont tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali li jindika b'mod ċar li fl-10 xahar tas-sena baqa' b'saħħtu l-ammont ta' turisti li żaru Malta. F'Ottubru l-wasliet f'lukandi u stabilimenti simili kienu ta' kważi 159,000 filwaqt li l-lili laħqu 876,000. Kull kategorija għajr dik ta' 5,000 esperjenza żieda u palma seħħ fix-xhur ta' qabel l-iktar li ġibdu lihom klijenti kienu lukandi u stabilimenti terba' stilel. Żjara medja fl-istabilimenti ta' akkomodazzjoni kienet ta' ftit iktar minn 5 iljili filwaqt li 70% tas-sodod fil-pajjiż kienu okkupati. Jekk wieħed iħares lejn il-wasliet fl-ewwel 10 xhur tas-sena jsib li dawn qabżu l-1,400,000 u l-iljili qabżu 7,900,000. Kif mistenni l-Awtorità Maltija Turiżmu laqat b'sodisfazzjon dan ir-riżultat.